kemm nixtieq li ninvistak, o Ġesu, sagramentat fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema, hekk da fl-ard. Sem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kemm nixtieq li jilqlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfux biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek ir-rejtna tiegħek bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu, o Ġesu, għatla tinsini fidi b'tama kattar fija u bin-nar ta' mħabbtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. O Ġesu, fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Skont il-fema għal bżonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna hekk kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tagħtina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nixtieq nfakkar li issa dritt wara l-Quddisa se nagħmlu nofsija ta' talb adorazzjoni, se ngħidu it-talba tal-Għasar li hija it-talba tas-salmi tal-Knisja. Min jixtieq joqgħod magħna, jitlob magħna għall-intenzjonijiet tal-Papa u anke tal-isfijiet tagħna. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku l-mulej
kantaw fl-imkien numru 16 nadorawk mulej. Nsibu il-paġna 127, anzi skużawni illum il-ħamis. Mija u 118. Sibu page 118 u għamlu is-sinjal. Ummu bil-wifqa. O Allah, ejja ehli jisni, mulej fi taxanni, gloria lil-Missieru lil-Liben u lill-Spiritu Santu, kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Alleluja. Mulej Alla sit tal-glorja li bid-dawl tal-jum sebbaħtna friġlejk nersqu bit-talb tagħna lilek nofru dan il-għasar. F'dan il-ħin għażiż ta' ġabra nitolbuk mulej bil-qima
la tħallix id-dlammi kidna wara lejja tal-ġurnata. Isma talbna missir twajjeb, wint waħdini tiegħu daqsu, li ta' dejjem jisantnatkom ma' l-Ispirtu faraġġ tagħna. Amen. Jina għamiltek dawl tal-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tasal. O Alla, għati lis-Sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-Sultan. Jinżel mill-muntanji jislim lill-poplu, tinżel mill-għoliet il-ġustizzja. Ħajdum kemm iddum ix-xemx, kemm idum il-qamar minn żmien għal żmien. Tħaddar fihim u l-ġustizzja muslim kotran sa ma jintemm il-qamar. Qudiemu jitbaxxew l-edewwa tiegħu dawk li huma kontrih it-trab jilaqu. Iqimoh is-slaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem, amen. Jien għamiltek dawl tal-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħek satru fl-art tasal. Il-mulej isalva il-fqajrin u jeħlishom mill-moħħrija. Għaxu jeħles lill-fqili jsejjaħlu u lill-imsejkel li m'għandux min jgħinu. Jeħlishom mill-qer u mill-moħħrija, demmhom għażiż quddiem għajnejh. Ħajjitolbu għalih dejjem u jberkuh il-jum kollu. Ikun il-frott tiegħu bħal Libanu, iħaddru l-uċuħ bħal ħaxix tar-raba. Bih jitbirku il-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħini. Imbierek għal dejjem l-isem imsebbaħ tiegħu, tintera l-art kollha bis-sef tiegħu. Amen, amen. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem, amen. Il-mulej jisalva l-fqajrin u jeħlishom mill-moħħrija. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Niżuk ħajr mulej, Alla li tista' kollox li intu li kont, tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna tal-Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem, amen. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Wara li naddaftu rwieħkom billi qattu għall-kelma tas-sewwa biex ikolkom tas-sew l-imħabba tal-aħwa, ħobbu lil xulxin qalbkom kollha u b'qawwa kbira. Intom twelidtu mill-ġdid, mhux minn nisel li jitħassar, imma minn nisel li ma jitħassarx, bis-saħħa tal-kelma ta' Alla li tgħix u tibqa' dejjem. Il-mulej u r-rajt tiegħi xemm ma jonqosni. F'merat kollhom ħdura jqedni. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Il-mulej u r-rajt tiegħi xemm ma jonqosni. Il-mulej xebba lil dawk li huma bil-ġuħ tal-ġustizzja u imlihom kull ġid. Għal dawk li jixtiequ jsegwu fuq il-ktejjeb il-Magnificat qiegħed paġna 12. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddisu li sem tiegħu. U wera il-qawwa ta' driju, xeret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Mela f'kull ġid lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Palma wiet lil-missirijietna bris Abraham u nislu għaddejjem. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej xabba lil dawk li huma bil-ġuħ tal-ġustizzja u imlihom kull ġid. Il-mulej u s-Salvatur tagħna ibirek lil poplu tiegħu b'kull barka spiritwali, nerfgħu ħsibijietna leħ b'raddi l-ħaj u b'devozzjoni kbira nitolbu mulej birek lil poplu tiegħek. Allani ħares lil Papa u lil isqof tagħna, żommhom qawwiem u sħaħ għal ġid tal-Knisja tiegħek. Kun twajjeb mulej mal-Ażiżar twelidna, biet minna kull xorta ta' deni u ħsara. Iġbor lil ulidek kollha madwar il-mejda tiegħek, għamel li ħafna minnhom jimxu warajk aktar mill-qrib, fis-safa fil-far u fl-ubbidjenza. Ħaruf ta' Alla iqaf ma' xebbiet u li gżiritna li konsagraw lek il-verġni ta' tagħhom, għatihom li jimxu warajk kull fejn tmur. Qiegħed li nħudna l-mejtin fil-mistri u islim tiegħek għal dejjem, saħħaħ l-għada tagħhom magħna bix-xirka ta' kull ġid spiritwali. Preżentaw lil mulej it-talb u x-xewqat tagħna, nitolbu għalina nfusna l-ewwel nett ħalli f'dan iż-żmien tas-sajf nitħeġġu iktar biex insibu momenti ta' riflessjoni ħan nirriflettu dwar l-imħabba ta' Alla għalina. Kemm Alla jixtieq li nidħlu f'din ir-relazzjoni tagħna miegħu, relazzjoni personali fit-talb tagħna, fis-smigħ tal-kelma, fis-smigħ
ta' dak li hu lest għalina fil-providenza tiegħu biex inwettqu dejjem ir-rieda tiegħu fil-ħajja tagħna. Niftakru wkoll dawk il-persuni illi talbuna niftakru fihom, speċjalment persuni li jinsabu fl-isptarijiet tagħna. Niftakru fil-istaff kollu tal-isptar, it-tobba, n-nurses, il-paramediċi tagħna biex ix-xogħol tagħhom jagħmlu ħafna imħabba u ħafna sensittività mal-morda li jiltaqgħu magħhom. Niftakru wkoll f'dawk il-koppji li għaddejjin minn xi mumenti ta' tiġrib fir-relazzjonijiet tagħhom biex idaħħlu lil Alla bejniethom ħalli l-mulej jiġibilhom il-paċi u jerġa' jħeġġiġhom bl-imħabba lejn xulxejn. Nippreżentaw l-intenzjonijiet personali tagħna. Ew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li jinti fis-smawi jitqaddes ismek, tiġi saltnate, ikun li triti kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrinna dnubitna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, u la daħandix fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Mulej aħna u naqdu dmirna billi nofru lek dan it-tifħir ta' filgħaxija, nitolbu il-ħniena tiegħek biex qalbna ma tedaqgħod taħseb fuq il-liġi tiegħek minħarsuha, ħalli jogħġbok tagħtina id-dawl il-premju tal-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna l Alla, miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispirtu Santu Alla, għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, imbirku l-mulej, dal-misteru arku btejna, ejjew mela naduraw, u dimiri ġodda, surit odma jispiċċaw, li twemmin ġo qalbna nħossu dak li sensi le jaraw, li l-missieri nroddu liben qalbna kollha kull tifqi, lejhom madberik ta' qalbna imma bitna l-fuq it-tip, lill-Ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u Alla li fda s-sagrament tal-ħaġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nossu fina bla dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla, veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Talla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlo glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġeli u l-qaddisin kollha tiegħu. Faru l-mulej intom ġunus kollha, serku popoli kollha, għax-kbira jitlitu
umana u kelmet il-mulej dum għaddejjem. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbiħi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Risa il-lejl mulejja, fil-weda tal-mistri,